through him. Well, I don't mind how much you see through me. Sweet. I'm going to make you happy. Are you? Imħabba, passjoni u laqta umoristika huma ftit mill-ingredjenti li sawru id-dramm Private Lives li f'Marzu se jsib postu fuq il-palk tat-Teatru Manoel. Id-direttur Malcolm Galea se jilqagħna wara l-kwinti biex jgħidilna aktar. Meta kitibha del-play fil-1930s, Noel Coward kien diġà magħruf bħala kittieb u attur famuż fit-teatru Ingliż. U f'dil-play kiteb play li jista' jirreġta fiha u ħabiba tiegħu dak iż-żmien, allura kiteb play eżatt għalihom li huma jistgħu jieħdu pjaċir jirreġtaw u bekk ħareġ din Private Lives. But don't you like it? Bit hearty. Do you love me? Of course, that's why I'm here. More than you loved... No. L-istorja titratta fuq koppja, Elliot u Amanda, daw koppja kienu miż-żewġin darba, mbagħad iddivorzjati u issa li huma reġgħu iż-żewġu ma' nies differenti u marru fuq il-honeymoon. U b'xi żvindura irnexxielhom Elliot u Amanda qegħdin fl-istess hotel u l-galleriji faċċata ta' xulxin, ma' ġenb xulxin fil-fatt. Allura jerġgħu dawn jibdew dan il-love affair li għandhom bejnietom, dik hija l-istorja fuq koppja li kienu separati u jerġgħu jiltaqgħu wara li ilhom divorzjati 5 snin u jindunaw li dawn huma bażikament magħmulin għal xulxin. She'll catch pneumonia, that's what I'll catch. Fil-rwol ta' Elliot u Amanda għandna l-Edward u Greta Juice. Mbagħad fil-rwol ta' Victor u Sibyl li huma n-nies li jżewġu għandna l-Kim Dalli u Myrin Ellul, u mbagħad għandna wkoll il-Julia Gatpreka li tagħmel parti ta' seftura Franċiża li jaraw f'xi punt fit-tielet xena. It has some very good qualities. Considering what a help she made of your life, I think you're being very nice about her. Wara li tintażel il-play niltaqgħu mal-atturi naqrawha bil-mod, jiena nħobb il-proċess tiegħi li nirrekordjaw kull biċċ li naqraw ħalli mbagħad huma jkollhom recording biex ikunu jistgħu jitgħamlu l-iskript aktar malajr għax tkun tista' ddoqqa waqt li anke s-suq u waqt li qed tagħmel affarijiet tagħmel faċendi u hekk. Mbagħad nifhmu l-iskript u play bħal di li hija miktuba fin-1930s, ġifieri ilha ħafna. Nipprova nsibu fejn il-partit fejn hija għandha tkun rilevanti u tirreżona ma' udjenza kontemporanja. How lovely. We ought to go in and dress. I'm gladder than before. Naħseb aktar kważi jirrelataw udjenza moderna milli udjenza ta' 100 sena ilu, għax dawn huma nies li kellhom ħafna flus dak iż-żmien, li kellhom il-flus dawn jivvjaġġaw mill-Ingilterra, Franza, jmorru post tal-ieħor. Dak iż-żmien perċentwal żgħir tal-popolazzjoni setgħu jgħixu ħajjek. Illum il-ġurnata hija ħafna aktar komuni, tista' tifhimha li tivvjaġġi minn post tal-ieħor anke li tkun divorzjat ma terġa' titaq mal-persuna oħra. Illum naħseb kważi aktar relevanti milli kienet 100 sena ilu. Ġifieri nsibu dawn il-punti u bad naraw aħna wkoll kif nistgħu nadattaw daqsxejn mod sottili għaż-żminijiet tal-lum. Ir-relazzjoni ta' bejniethom, il-lines fej qabel kien kollok xi ħaġa kien taddaħ għax ħabbat jgħidlek, illum il-ġurnata nsibu pereżempju element sarkastiku f'xerti affarijiet biex fl-istess ħin l-udjenza tkun tista' tgħid iva din hija storja dwari jew dwar nies li naf. About why? Well, aren't you? I'm not so sure I am normal. Oh. Naħseb hemm żewġ raġunijiet għalfejn wieħed għandu jiġi jara Private Lives. Li tara play ta' Noel Coward f'xi punt f'ħajtek hija esperjenza naħseb kważi hekk vera ngħidulha enriching. Ġifieri li għandek opportunità li tara play ta' Noel Coward il-belt stess toħodha. Imma aktar importanti minn hekk hija play divertenti ħafna, hija serata li ħadhu pjaċir jekk tmur ma' partner jew tmur ma' ħbieb hija xi ħaġa li ħatibqa' tiftakar. I don't believe you're nearly as complex as you think you are. Private Lives se titilla ġewwa Teatru Manoel l-ewwel weekend ħajkun bejn 17 u 19 ta' Marzu. U il-weekend bejn l-24 sa 26 ta' Marzu wkoll.